Medja ta' 400 persuna jirfsu l-adba ta' Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei kuljum. Fl-2017 daħlu l-emerġenza kważi 142,000 ruħ, waqt li din is-sena huwa mbassar li l-ammont jitlaq għal 144,000. Kull pazjent li jidħol l-emerġenza jgħaddi minn sistema fejn jiġi klassifikat f'waħda minn 5 kategoriji. Il-pazjenti fil-kategorija numru 1 ikunu f'qagħda kritika u jkollhom bżonn kura immedjata. Dawk fit-tieni kategorija probabbilment ikollhom affarijiet serji li iżda ma jkunux qed ipoġġulhom ħajjithom f'periklu. Il-pazjenti fil-kategorija numru 3 ikollhom bżonn aktar testijiet, iżda madwar nofshom jintbagħtu d-dar. Dawk fir-raba' u l-5 kategoriji ikunu pazjenti li setgħu nqdew f'ċentru tas-saħħa jew anti tabib tal-familja, għaliex il-livell ta' kura li jkollhom bżonn ikun baxx ħafna, tant li 90% ta' dawn il-pazjenti jintbagħtu d-dar. Lejlet l-istaġun tax-xitwa l-kap ta' Dipartiment tal-Emerġenza Dr. Michael Spiteri spiega kif tinbidel ix-xejra tal-pazjenti fix-xitwa, bżieda notevoli ta' persuni vulnerabbli li spiċċaw l-emerġenza bl-influenza. Daw l-avvenimenti ħafna drabi fl-anzjani ma biżejjed biex tibda kaskejt ta' events ġul ġisem li tirrikjedi ħafna input minnaħa tas-servizz tas-saħħa biex tirriversja u xi kultant sfortunatament anke dawn il-komplikazzjoni jistgħu jkunu letali. Għal daqstan tal-kemm in-numri ma jvarjawx b'mod drastiku, l-ammont li aħna ninvest, l-ammont ta' ħin li aħna ninvestu f'kull pazjent fix-xitwa jiżdied b'mod drammatiku. U bħalma qed jiżdiedu n-nies li jmorru l-emerġenza, qed jiżdiedu wkoll is-sejħiet għall-għajnuna bl-ambulanzi. Fil-waqt li jidħlu madwar 4,200 sejħa għall-għajnuna fix-xar, it-talbiet għas-servizz tal-ambulanzi qed jiżdied b'madwar 2,000 kull sena. Ikonna ammont ta' nies li sfortunatament għadhom jaħsbu li l-ambulanza hija just taxi miżbuha safra. Li fil-fatt mhuwiex il-każ. Fil-fatt hemm anke l-misconception li jekk inti ġej bl-ambulanza ħanqabżu fil-kju. Dan assolutament mhux minnu kull pazjent li jidħol ġew ħajgħaddi mis-sistema ta' trajax. Ġifieri jekk inti ċempilt tal-ambulanza għax irwejt sieqek u rwejt għall-bira huwa dak qed timxi, ma jfissirx għax ġej bl-ambulanza jien f'daqqa waħda l-kategorija tiegħek minn 1 sa 5 minn 5 ħadet la wieħed. Jekk inti l-kondizzjoni tiegħek kienet ta' 5, tiġi biex tiġi ħatibqa ta' 5. Jinbiss il-bogħod mill-festi tal-Miliet, Dr. Spiteri tenna l-appell biex ma weġġawx aħna u ma weġġawx lil ħadd ieħor. Fakkar li dawn iż-żminijiet huma kritiċi għall-effiċjenza tad-dipartiment u appella biex kulħadd juża s-servizz b'mod għaqli fid-dawl li x-xogħol primarju tad-dipartiment tal-emerġenza huwa dak li jsalva l-ħajjiet. Pazjenti li ġew hawnhekk li għandhom kundizzjoni stabbli ħajkollhom jistennew biex jinqdew sakemm dawk il-pazjenti li vera għandhom bżonn l-għajnuna diretta ta' speċjalisti fl-emerġenza li għalhekk aħna trejnjati tingħata dak il-kura li f'ħafna drabi ssalva l-ħajjiet.